L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qed issejjaħ għal laqgħa urġenti tal-MCESD sabiex tkun diskussa proposta biex timmitiga l-impatt ta' COVID-19. L-MEA qed tingħaqad ma' unions oħra li qed jisħqu dwar il-bżonn ta' miżuri aktar ħorox biex jitwaqqaf aktar tixrid tal-virus u qed tgħid li l-biċċa kbira tal-postijiet tax-xogħol għandhom jingħalqu bejn it-19 u l-24 ta' Marzu. L-Assoċjazzjoni spjegat li peress li 19 ta' Marzu hija festa pubblika, kull post tax-xogħol għandu jingħalaq mill-20 ta' Marzu sal-24 għal shutdown nazzjonali. B'hekk ikun hemm waqfa ta' 6 ijiem bi 3 ijiem biss imnaqsa mix-xogħol meħuda mill-lif fuq bażi volontarja. L-MEA qalet li din il-miżura tista' tnaqqas sew ir-ritmu tal-firxa tal-virus jekk il-poplu jibqa' ġewwa f'dan il-perjodu. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid li ma jaqbilx u li għadu mhux il-waqt. Fir-rigward ta' shutdown, issa mhux nieħdu dik il-miżura ġimagħtejn oħra u tgħid li kontu reattivi jerġajtu, illum mhijiex meħtieġa. Il-pariri kollha li għandna hija li mhuwiex meħtieġ li l-Gvern illum jagħmel shutdown tal-pajjiż kollu, tal-entitajiet tax-xogħol tagħna. Minkejja li se jkun hemm impatt negattiv fuq in-negozji fuq perjodu qasir, skont l-MEA dan il-pass għandu jkun ta' għajnuna biex fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm anqas firxa tal-virus. Dan ifisser li jkun hemm tnaqqis ta' 3 ijiem mill-lif volontarju mill-bqija tas-sena. Intant l-MEA qed tgħid li servizzi pubbliċi essenzjali bħal sptarijiet u pulizija għandhom jibqgħu joperaw bħas-soltu. Il-Gvern minn barra li sa issa mhux qed jara l-bżonn ta' shutdown totali għal ukoll li min għandu tfal u issa mhux se jkunu qed imorru skola jridu jużaw il-lif minn tagħhom biex joqogħdu ma' wliedhom. Hemm lif illi ħafna persuni għandhom u għadu mhuwiex meħud. F'dan il-mument jekk se jkun hemm ġenituri li jridu jżommu l-itfal magħhom minħabba li mhux ser ikun hemm l-iskejjel mhux se jkunu miftuħin, hemm ukoll il-lif li jrid jiġu meħud. Sa dan it-tant dwar il-kwestjoni ta' lif sfurzat u lif ta' kwarantina, il-Gvern ħalla lil kulħadd fil-għama minkejja li l-Kamra tal-Kummerċ u entitajiet oħra għamluha ċara li dan il-piż m'għandux jinġar mill-komunità tan-negozju u minn min iħaddem.